L-isportivi li jitħarġu fil-padiljun sportiv ta' Kordin issa jistgħu jmorru għat-taħriġ b'moħħhom aktar mistrieħ dan wara xogħol ta' ristrutturar li sar fuq is-saqaf tal-kumpless. Waqt l-inaugurazzjoni tal-proġett, il-President tal-Hibs Basketball Club Charles Degwara qal li għal iktar minn 20 sena dan is-saqaf tħalla fi stat ta' abbandun. U biż-żmien is-saqaf anke wear and tear huwa normali ġartu ċertu ħsara. Jintuża matul il-ġimgħa kuljum il-futsal. Kien konna wasalna fi stat fejn ċertu events jekk tkun xita qawwija jew kien ikun hawn disruptions jew jitħassru. Meta mistoqsi jekk dan ix-xogħol affettwax il-logħob u anki t-taħriġ li kien għaddej, Degwara qal li dan ma kienx il-każ minħabba li fix-xhur tas-sajf l-attività sportiva fil-padiljun tkun waħda kajmana. Degwara spjega kif dan ix-xogħol fuq is-saqaf sar bl-aħħar teknoloġija. U l-Gvern fehem is-sitwazzjoni tagħna u aħna bħala Hibs rikonoxxenti ta' din għajnuna għax issa kif tista' tara s-saqaf prattikament reġa' ġdid, intużat teknoloġija ġdida, intuża da' żminijiet u hekk l-events tagħna jistgħu jsiru kemm fis-sajf u fix-xitwa jibqgħu għaddejjin mingħajr biża' ta' xejn. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Ġdid. Huwa qal li dan l-istrutturar ser jgħin biex aktar atleti jersqu lejn il-kumpless għall-attivitajiet tagħhom.